Il-temp jidher li resin sew lejn il-miliet u allura qed jibda jakkumula anka xi ftit ta' sħab mhux ħażin, ftit ilma u ma nistennewx ħasra ma jagħmilx ftit borra wkoll biex nidħlu aktar fl-ispirtu tal-miliet. Ma nafx x'taħseb dwar dan Isabel Malija li tinsab hawnhekk magħna wkoll. Bil-kulur tal-miliet ukoll qiegħda. Ejwa, tassew. Ma nafx xu il-miliet nassaċew biħbis mal-bart u mal-snow, stereotip forsi l-lum il-ġurnata. Għax l-Australia jkun L-Australia, le. L-Australia għanlu l-barbecue, il-Christmas barbecue. Però aħna fl-Ewropa din ġifieri. Induqu daqxej minn kollox. Induqu ftit minn kollox. Però naħseb li iva, forsi nassoċjaw aktar temp kiesaħ mal-miliet, iktar qisu jiġbor in-nies fl-imkien. Ekku, huwa temp ta' ġabra fih innifsu. Inti ħatu ħsieb illi tiġbrinna ftit xogħlijiet illi jiġbru żgħażagħ. Però fil-bidu jiena ċennajt u qed ma nafx għalfejn ħafna jaħsbu illi l-kitbiet Maltin ħafna jiffokawlek fuq romanzi, per eżempju, jgħidulek m'hemmx biżżejjed għaż-żgħażagħ, qedtilhom stennew ħalli taraw se tkun qiegħda iġġibilna magħha Isabel Malija. Għajdilna ftit fuq din l-inizjattiva. Kitba żgħażagħ. Fil-verità, jekk kieku qed issir din il-konverzazzjoni meta kont għadni żgħira jiena, jista' jkun li vera hekk kienet is-sitwazzjoni ma kienx hawn xelta kbira ta' kodba. Alla volja tiġa kellna ħafna awturi, però iktar ma qed jgħaddi żmien, iktar qed ikun hawn inizjattivi minn nies illi il-kitba bil-Malti u l-Malti fil-verità huwa qalbhom ħafna. Ironikament meta qegħdin nagħmlu ħafna aċċenn biex nitkellmu bl-Ingliż u li l-Ingliż jaqadna ħafna mad-dinja aktar milli forsi l-lingwa tagħna, kważi moviment, ħanajdlu fundamentalista ta' ma vera mod eseġerat kif nitkellem fuq għadi, illi vera għandhom għal-qalbhom il-lingwa Maltija u l-kitba bil-Malti. Aġenzija żgħażagħ tidħol f'dan kollu għax fl-aħħar mill-aħħar aħna aġenzija taż-żgħażagħ. Però nippruvaw insibu dawk l-ispazji fejn dawk iż-żgħażagħ, partikolarment iż-żgħażagħ, illi jħobbu jaqraw bil-Malti jew jħobbu jiktbu bil-Malti, aħna nofrulhom spazju biex dan ikunu jistgħu jagħmluh. Għandna żewġ programmi ħanibda b'wieħed u nispiċċa b'taħdis. L-ewwel wieħed huwa għall-awturi. Awturi dan huwa l-konkors kitba letterarja għaż-żgħażagħ, dan ilu għaddej ammont ta' snin mhux ħażin, naħseb xi 6-7 snin jekk mhux iktar, imma mhux ħafna iktar minn hekk. Fejn aħna kull sena b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Malti tal-Ktieb inħeġġu awturi biex jissottomettu manuskritti ta' kitba għal żgħażagħ adolescenti. Imma meta ngħidu awturi, għax aħna ħafna drabi mmorru għal awturi stabiliti, ġifieri xi ħadd li qed isegwina. U kiteb xi ħaġa u ħalliha f'xi kexxun. Jitqies bħala awtur? Iva ta'. Iva, aħna anzi nieħdu gost ħafna illi meta nirċievu il-manuskritti naraw ismijiet illi qatt ma smajna bihom, xi ħadd illi qed jieħu pjaċir jikteb fil-għaxija xi gost veru jikteb u fl-aħħar qatt flimkien manuskritt li jixtieq jittenta ruħu biex jippreżentah għal xi ħaġa hekk. Fil-verità. Pereżempju għandna l-floor manager tagħna ħana jikteb ħafna poeżiji. Nistgħu nresqu ismu s-savolja mhux żagħżugħ. Ara, fil-Kastana peress li qed nirrappreżenta aġenzija żgħażagħ dejjem ftakar li qiegħda hawnhekk irridu jkunu poeżija adattati għaż-żgħażagħ. Bil-posta li qed taraħ xieħ ukoll. Le, qas inħares anzi għax m'iniex ċert jekk nistax inħares minħabba li għandi l-kamera, ħalli laqas ninterrompi il-fil ta' suppost għaddej bħalissa. Però iva ikunu adattati għaż-żgħażagħ iva. U meta qed ngħidu żgħażagħ sa li meta? Żgħażagħ fil-Kastadin hija żgħażagħ adolescenti, mela aħna nimmiraw l-iktar għal żgħażagħ bejn 11-15-il sena. Nistħajlek tajt għalfejn mhux għal iktar età oħra. Għaliex jeżistu kompetizzjonijiet oħra u pjattaformi oħrajn għal min irid jikteb għaż-żgħażagħ. Ħalli kulħadd ikollu daqsxejn in-niċċa tiegħu. Però issa qiegħ ngħidu għax ġejt hawnhekk biex nitkellem aktar u aktar fuq taħżiż fil-verità. Ejja nagħtu każ illi inti tħobb tikteb, jien inħobb nikteb, inti tħobb tikteb, il-floor manager forsi, u dan jaf li qed jikteb tajjeb tiġà,
Irid ikun żagħżugħ imma dejjem, għax ftakar li dejjem aħna għandna laqta Titfalu żagħżugħa. l-merħ fil-ferita. U jixtieq itejjeb daqsxejn iktar imma dawn il-ħiliet li għandu fil-kitba. Taħsis huwa programm apposta għal dawn it-tip ta' żgħażagħ li tiġa iħobbu jiktbu u tiġa il-kitba tagħhom hija kitba li hemm potenzjal kbir fiha. Taħżis jaħdem b'dan il-mod. Dan ukoll huwa xi ħaġa li aħna nagħmlu b'kollaborazzjoni darba mal-laqda tal-Malti Università. Ifhem aġenzija żgħażagħ jiena ma nafx nikteb min żgur m'iniex kapaċi nagħti direzzjoni lil min jixtieq itejjeb il-ħiliet tiegħu tal-kitba. Mela ħafna mill-programmi li nagħmlu aħna ikunu f'kollaborazzjoni. Kollaborazzjoni mal-esperti. Aħna ħafna drabi niprovdu l-ispazji, niprovdu l-finanzjament għax biex tagħmel ħafna affarijiet bħal dawn trid il-finanzi. U forsi xi ħaġa sabiħa li nagħmlu aħna, kultant ċerti nies jgħidu illi iva kieku jkolli l-flus nattendi dan it-tip ta' kors, kieku jkolli l-flus immur nagħmel livin ħalli ntejjeb il-ħiliet tiegħi. Aġenzija żgħażagħ u taħżis jaraw illi. Hawnhekk qegħdin naraw eżempji minnhom, le? Eżempju ta' daw il-workshops li jsiru? Taħżis qed inkellmek fuq taħżis dawk ġibthom miegħi hawnhekk qiegħed fis-sitt sena tiegħu fil-verità. Para programm huwa programm illi minn sena l-oħra dejjem kellna nies li konkorrew għalih, allura aħna nqisuh bħala programm ta' suċċess. Il-kollaborazzjoni tagħna ma' laqda tal-Malti Università isa biżmien iktar dejjem tissaħħaħ, allura hekk naraw li hawn id-domanda u nsibu n-nies li jistgħu jagħmluha il-ħaġa li jmexxu il-programm għandna dejjem niftuħha. Imma dan qed nitkellmu aħna f'sens ta' jinnaf fejn għandek tpoġġi lajn u lakka pereżempju jew inkella modelli differenti fuq xi xed. Jiena persważa li xi kultant jekk inħass il-bżonn forsi xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-ortografija tissemma, però mhuwiex fil-verità l-iktar ħaġa il-ġist prinċipali. Il-ġistija illi iż-żgħażagħ jesperimentaw b'kitbiet diversi. Ma nafx, qed niftakar wieħed mill-iktar workshops ħelwin li attendejt jiena relatat ma' dan il-programm, kienu qegħdin jiktbu il-lirika tal-hip hop bil-Malti, pereżempju. Kitba bil-Malti, ma mhux qegħdin nitkellmu fuq romanz biex niftehmu. Jiġifieri il-Malti f'ġeneri vari. Vari. Iktar hemm l-element ta' kreattività mela u anke ta' ħsieb u użu ta' vokabularju. Eżatt, u dikija, mhux qed ngħid illi meta jissottomettu x-xogħol tagħhom m'hemmx in-nies illi ħajġbdulhom l-attenzjoni għal forma tal-kitba, però naħseb li hija l-kreattività, l-innovazzjoni, il-mod differenti kif tippreżenta x-xogħol illi hija il-focus ta' dan il-programm. Anke il-konċett ta' taħżis huwa illi nesprimu l-inna nfusna bil-sinna, letteralment, permezz tal-kitba. Mbagħad l-awturi apparti minn hekk nagħtuhom anke l-possibilità li x-xogħol tagħhom għax dan taħżis huwa programm li jdum sena kważi biex jiżvolġi. Jingħażel grupp il ħajħu sem, jintaqgħu ftit nofstanari u anke ssir living. Ġifieri daw jintaqgħu tal-inqas tliet darbiet, ikun hemm living ta' weekend fejn dejjem il-fokus hija xi format ta' kitba, jintaqgħu ma' awturi, jitmexxew workshops, fil-living jesperimentaw b'kitba kollettiva. Il-programm jilħaq speċi il-milja tiegħu meta l-aħħar xogħlijiet li jipproduċu l-awturi emerġenti jinġabru flimkien f'pubblikazzjoni kollettiva. Sissanna 6 u dejjem jippruvaw, ma nafx bl-Ingliż jgħidu they try to break the barrier. Għaliex mhux dejjem, infatti naħseb laqas qatt ma kien ktieb, il-forma ktieb, dejjem jippruvaw jesperimentaw. Bħal xi ġifieri. L-ewwel darba kienet gazzetta. Forum differenti li jkunu stampati. L-aħħar wieħed li ġibthom miegħi illum għax kienu qegħdin fuq id-desk tiegħi deru anke fuq kienu dawn il-posters. Sewwa. Tifhem? Jiġifieri l-kreattività mhijiex biss fil-kitba imma wkoll anke fil-mod kif qed jiġu stampati. Għaliex ħafna drabi llum ngħidu n-nies m'għadhomx jaqraw. Jiena ma naħsibx li m'għadhomx jaqraw. Naħseb bidilna l-format ta' x'naqraw. Imma jiena sakemm qatt nistenna lilek kelli l-mobile u kont qed naqra fil-verità, ma kontx qed naqra ktieb. Issa dan jaf tkun qed tistenna x'imkien tarhom frejmjati kif għandna f'moħħna li nagħmlu u toqgħod taqra. Ekku.
Qed tifhem il-kelma miktuba hemm ħafna modi kif tippreżenta u jkolli ngħid li nies li jieħdu ħsieb dan il-programm huma bravi ħafna x'minn sena l-oħra somehow jirnexxielhom dejjem joħorġu b'idea innovattiva. Iktar innovattiva. Bħalissa żgur qegħdin fil-fażi illi jiġbru l-kitbiet tal-parteċipanti ta' din is-sena, dak ir-ritratt li rajt hemmhekk kienu l-parteċipanti ta' din is-sena, xi ħadd ovvjament ikun qed jedittjhom. L-idea hija li nagħmlu xi ħaġa professjonali, u mbagħad aħna nkunu mestednin għaliex nkunu qegħdin insegwhom bil-korrispondenza emails u hekk. Allura dejjem nistaqshom, allura dis-sena x'għandkom f'moħħhom? Kif se naraw għall-kitba? Darba kienu set ta' cards pereżempju. Mbagħad inkunu mistednin fl-aħħar aħna li nkunu organizzajn ovvjament biex naraw għat-tnedija dik hija l-kelma, naraw il-format u wkoll jaqraw iż-żgħażagħ stess il-kitbiet tagħhom. Anka jingħataw taħriġ ta' kif jaqraw fil-pubbliku. Anka dik hija sena, żgħażagħ illi tinduna fil-bidu, nkun attendejt xi laqgħat fil-bidu jiena, ikunu jafu jiktbu ma forsi daqsxejn mistħin fenna fjena. Fatt huwa fatt magħruf illi ħafna drabi min jikteb rari isib l-okkażjoni biex ikun jgħat jaqra dak fil-miftuħ. U sfortunatament ngħid jiena wkoll li mindu konna żgħar dejjem kienu jġeluna naqraw f'qalbna. Tħalli kieku il-kitba hemmhekk biex tibqa' fis-silenzju. Ġifieri naħseb l-idea tajba ħafna anke għall-kwistjoni ta' personalità ta' dak li jkun. U jsur dak l-iżvilupp ukoll, ma l-iżvilupp ma naħsibx li huwa biss fil-Malti, naħseb anke fil-karattru li. Ħansemmi xi ħaġa personali tiegħi li ġrat li meta kelli t-tifel tiegħi qed jitrabba l-iskola, darba ġew talabni ktieb biex nixtrilu ktieb. Qajt iċċassata għax ma kienx wieħed li jitlobni l-kodba, kollox li fil-kodba. U għalli għax ġi xi ħadd jaqralna storja l-iskola u kienet vera interessanti, ġifieri dan il-persuna li ġi naħseb tant qaraħ bħeġġa jew jirrextaħ illi tifel li mhux normalment uħobb jaqra interessa ruħu f'dan il-ktieb biex tal-inqas jara kif tispiċċa l-istorja. Meta dawn jaqraw, jekk qegħdin jitkellmu fuq ix-xita nieżla u jsemmu l-ħoss li tagħmel ix-xita daw l-aġġettivi differenti li jużaw, jien personali nieħu gost ħafna. Jiġifieri kultant il-kitba jiġbuha ħajja. M'intix qed taqra. Għajna bħal meta konna nisimaw il-romanz, meta konna żgħar. Kun jaqraħ, ġifrina niftakar nisma lil-Charles Abelamizzi, per eżempju, dik il-vuċi. Illi saħrek mingħajr ma trid. Taqra, ġifieri għandek diversi nies oħrajn, jaqraħ persuna illi ma jmissikx, imma mbagħad kollok emozzjoni. U f'dan il-qasam ġifieri wieħed taħżiża ma nista' nħazzu biss imma ħajkun hemm. Le, taħżiż huwa isem sabiħ ħafna ma naħseb jagħmlu kollox ħlief iħażżu għaliex joħorġu bi proġetti veru interessanti. Jillonċjaw jiġu minn hemmhekk jibdew artisti u kittieba li sabu futur ħafna fix-xena tal-kitba. Fadlinna ftit ħin li ħanitolbok huwa min huwa interessat x'għandu jagħmel, min huwa interessat illi. Mela, dan huwa proġett li kif għatlek jien joħroġ kull sena, inneduh kull sena, wasalna biex nagħlqu s-sitt fażi u dalwaqt in-nies ikunu mistednina tal-pubbliku għal din it-tnedija, ġifieri min isegwi kemm il-medja tagħna anke fuq Facebook u anke l-website tagħna, ikun hemm miktub illi anke ħannedu l-proġett ta' din is-sena. Ftit wara innedu l-proġett tas-sena ta' wara, ġifieri min ikun interessat jekk isegwi daqsxejn il-medja tagħna, ikun jaf li dan il-proġett, dan il-programm ħajerġa' jiġi irrepetut għas-sena d-dieħla. Jiġifieri jekk wieħed ifittex aġenzija żgħażagħ, ħajkun qed isib il-dettalji kollha anke issa jekk jidħol fuq il-paġna tal-Facebook. Iva, fuq il-paġna tal-Facebook meta jitla ovvjament li jitla l-avviż, imma jekk tidħol fuq il-website tagħna u tikteb taħżiż li tkun taf aktar dettalji fuq dan il-programm u jekk ikun ġie mnedi ikun hemm anke avżat fuq il-website tagħna. Mela fidejkom biex tkunu qegħdin tinteressaw aktar irwieħkom f'dan il-proġett interessanti immens kif stajtu taraw kellna diversi ritratti wkoll l-ambjent huwa wieħed komdu m'għandikx dik il-formalità assoluta le. Le. Ġifieri huwa ambjent ġust biex wieħed. Għasatlek fejn isiru l-livings, per eżempju Villa Saigon, Ħaddingli. Sewa, postijiet sbieħ li jgħinuk tispira ruħek iktar dak li tkun qed tagħmel.
Aħna ġibtinna ħafna muża, pero wasal il-ħin li nibqgħu sejrin għal telebeħ la nkunu ma'kom lura jkollna ċans ukoll illi nilagħbu flimkien. Nistennikom hawn.